dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm qed jiġi miġġub lilkom hemm. Ġena żuru Rainforest hawnhekk. Verde sabiħa bħalissa qed iġġa' karozza ħadd tkun iddawwarna ma' kull imkien. Għandna importanti nil-possibel għaliex ħankun qegħdin ħafna floli. Morna naraw ġnien f'nofs ir-Rainforest, vera kien sabiħ, jiġifieri hemmhekk ħafna drabi jsiru t-tiġijiet. U tista' tara wkoll ħajnan kollha taħtek li dik kienet waħda mill-isbaħ xenari li rajna meta konna hemmhekk. Muaw it-tempju fejn apparentament jitolbu għaw vera sabiħ. Kollok uġġieħ ta' snin, apparenti titlob il-dan il-dragun. Persuna li ma jħobx jider, imma ma nafx taħċina, ġifieri dan ixtaq li kollu programm bħali, eh? L-argument tal-ġurnata hija din il-palm. U jekk Eltin jaqta' xi nies di pjanta, ħajr nagħti rigal. Din il-pjanta, bażikament, hija cactus. Jekk tagħmilha hekk, joħroġ lil anke s-sira u din. Għaxu ma jkomplix fuq ħaġa. Diti kol-nis. Għandna ċans ukoll nipperformjaw f'wieħed mill-ikbar clubs ġewwa Ħajnan li jismu Mr. K Club. In-nies vera laqgħuna tajjeb, vera ħadna pjaċir, dan huwa klub kbir. Vera kienet opportunità sabiħa wkoll. About. Jixtieq jirringrazzja lil.